Ġlida bejn grupp kbir ta' nies f'Bormla Biskiken u l-Lembubi waslet biex tal-anqas 4 persuni kellhom jittieħdu l-isptar Mater Dei jew fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana għal kura. Skont il-pulizija fl-argument kienu involuti madwar 7 persuni u l-argument beda f'Misraħ Santa Margherita u kompla fit-triq Erin Seracino Glott f'Bormla. Sorsi li tkellmu ma' Net News qalu li l-ġlieda bdiet minn żagħżugħ illi kien ilu bit-tikketta ma' membri ta' familja kbira blaqa magħruf ħafna f'Bormla. Skont l-istess persuni kien għal-ħabta tad-9:30 ta' filgħaxija li dan il-ġuvni mar isib lil tnejn minn din il-familja sabhom għall-arrieda minn wara u pattijilhom. Il-pulizija kienu informati aktar tard bl-argument għal-ħabta tal-10:30 ta' bil-lejl meta l-ġlieda kienet komplet fit-triq Erin Seracino Glott. Peress li l-ġlieda kienet kbira fuq il-post kellha tmur ambulanza li ħadet żewġ tirġiel l-isptar, wieħed ta' 37 sena u ieħor ta' 17-il sena. Dawn flimkien ma' mara ta' 43 sena li ttieħdet għall-kura fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana kienu ċertifikati li sofrew ġrieħi ħfief. Imma ġuvni ieħor ta' 16-il sena li wkoll ittieħed fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana kien ċertifikat li weġġa gravi. Sa dan it-tant il-pulizija elevat żewġ skieken u Lembuba illi allegatament intużaw dan l-argument fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.